Miss St. James Hospital xil tan-nisa kenna partita oħra minn grupp wieħed. Phoenix Petrus Ormi iltaqgħu kontra it-tim tal-Luxol. Il-Luxol għamlu il-pass biex jitlu fis-semifinali meta huma elbu lit-tim tal-Ormi bl-iskor ta' 73-25. Fejn it-tim tal-Luxol raġa' daħlet tilab Becky Naudi li kienet tilfet il-partita ta' qabel. Il-Luxol nistgħu ngħidu illi ħadu din il-partita f'idejhom Samil Bidunet meta huma għamlu l-ewwel 8 punti tal-logħba, ħafna minnhom propju minn idejn Greta Zarb qabel ma t-tim ta' ħall-Ormi għamlu l-ewwel basket tagħhom. Però l-Luxol komplew jiddominaw Branta 14-il punt mingħajr risposta u komplew biex żidu l-vantaġġ tagħhom għal 25 punt meta għalqet l-ewwel taqsima. Għalkemm fit-tieni taqsima it-tim ta' ħall-Ormi kellhom it-three pointers tagħhom, it-tim tal-Luxol xorta għarfu illi jżidu l-vantaġġ tagħhom għalkemm it-tim ta' ħall-Ormi tilfu lil Adriana d'Emanuele tard fit-tieni taqsima. F'nofs il-partita Luxol kienu 44 għal 17 minn fuq. Luxol mbagħad komplew fejħallew anki wara l-intervall u għalkemm naqsu fil-punteġġ tagħhom anki it-tim ta' ħall-Ormi naqsu il-baskets biex meta kien fadal sessjoni biss biex tintlab l-iskor favur Luxol kien ta' 57-21. Fir-raba' u l-aħħar taqsima wara li ż-żewġ timijiet għamlu basket kull wieħed il-kontroll tal-partita raġa waqa f'idejn iċ-champions illi jagħmlu ran ta' 14-il punt mingħajr risposta qabel mat-tim ta' ħall-Ormi irnexxielhom jalqu l-partita bl-aħħar żewġ baskets tagħhom. Min-naħa tat-tim tal-Luxol Greta Zarb irnexxiela tagħmel 20 punt u kien hemm 12-il punt kull waħda kemm għal Paula Ellul kif ukoll għal l-Amerikana Molly Williams. Min-naħa tat-tim ta' ħall-Ormi Alexis Kutajjar kellha 11 il punt inklus ukoll 3 pointer. Referees il-koppja Emmanuel u Jennifer Mangani. Duncan, dan l-istaġun għandek ir-rwol doppju, għandek kemm in-nisa u kemm l-irġiel taħt idejk. Ija, u biċċa xogħol enormi li jkolli nikkowċja nisa u rġiel fl-istess ħin. Il-problema hi li it-tnejn għandna bżonn neqsim minn ċertu postijiet u rrid infittex biex ħaspeċi nimla dak il-post biex jisaħħaħ liż-żewġ timijiet. Kemm l-irġiel, kemm in-nisa qegħdin tistennew il-barranin tagħkom? Iva, għandna l-barranija tagħna ġejja nhar l-erba' li nisperaw li t-tina għajnuna kbira fuq in-nisa nitkellem. Fl-irġiel għandna Germanis ġej u kien jagħtaw ma kellu jitlaq għax kellu l-eżamijiet u kollox imma ħa jiġi għal Jannar suppost Diċembru Jannar. Għen nitkellmu daqsxejn fuq il-klabb tal-Phoenix. Il-lokal ta' ħall-Ormi ngħidu hekk offendon jilab u jiġi. Però Phoenix jidru li jridu jarġgħu jabdu dak il-pass biex ħall-Ormi jarġgħu jdaħlu l-logħba. Il-Phoenix huwa hemm klabb hemm kumitat vera b'saħħtu, għandhom qal kbira bħala nies, jiġifieri onestament ħin kollu warajna. U bħala Phoenix Ormi. Il-problema mhux issaċ il-problema imma kellna nibdew kollox minn ġdid. M'għandniex nursery u dik hija naqra problema x inti jkollok bżonn sponsor trid tiġri wara sponsors miex in-nursery as-such. Imma bħala Phoenix huma naqra għalija huwa klabb vera maqudin. Għax fil-fatt mhumiex iggerjati biss għall-logħba tal-basketball, hemm diversi sports ieħor. Għandhom għandna bħala sports għandna handball u hemm il-volleyball ukoll. U jekk taraw hawnhekk ikun hawn il-president, jiġifieri, u ma jfallix logħba la minn naħa tagħna, kważi kważi anke kull training session ikun qiegħed hemmhekk jiġi jagħmel present u jitlaq hija xi ħaġa importanti ħafna. Ħan nitkellmu għax illum kien hemm il-logħba tan-nisa. Jiena nista' ngħid illi fil-bidu tal-istaġun kelkom isu ċertu grinta, però naħseb it-telf qiegħed inħossu ħol players tiegħek. Mhijiex ċertu grinta, sofrejna batejna mill-aħjar kważi ħa.
Mannix dawk il-players li huma stilel, għandna tnejn tlieta players, waħda minnhom waġġat inna mill-ewwel logħba li tħossa li hija waħda mill-key players tagħna. Sewwa, illum waġġat inna oħra, tajjeb, u tniddependu s-saċ, ha, vera tgħidli hemm seba players, imma dawk il-key players li jagħmlu huma killer, jagħmlulek dawk il-punti. Issa kif għatlek, it-nistenna l-Amerikana ġenar l-erba u cross fingers, it-tina buttatura sewa. Ovvjament, naħseb il-kampjonat għall-inqas ikun xi ħaġa oħra differenti minn qabel. Ekku, nistenna l-kampjonat, ha. Kulħadd jgħid isma' jrid jaħdem. Kif dejjem ngħidu l-għamal kapers, jgħid kollok 20% minn 100% huwa tajjeb, jekk ikolli 40, jew innexxieli nġib żewġ ti players oħrajn tal-aħħom nara. Ikollok dawk is-60% li tinbotta tim hija xi ħaġa tajba. Illum għadha kif inaqdet magħna Kristina wkoll.